Żgħażagħ huma l-promoturi tat-tiġdid u tal-bidla, hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-laqgħa li kellu mal-eżekuttiv il-ġdid tal-Kunsill Studenti Universitarji l-KSU fid-Dar Ċentrali. Matul il-laqgħa Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' dak il-partit li jisma' u jemmen fil-ħeliet taż-żgħażagħ u li fuq kollox iħares li jirrappreżenta dak l-element żagħżugħ li huwa tant kruċjali għas-soċjetà tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa importanti li jkun hemm bilanċ bejn l-edukazzjoni u l-ħajja universitarja fejn ħares ukoll lejn is-sitwazzjoni u l-isfidi li kull student qed jesperjenza fid-dawl tal-pandemija fosthom reperkussjonijiet fis-saħħa mentali u sfidi oħra li ġab miegħu dan il-virus. Bernard Grech wiegħed li l-KSU li l-Partit Nazzjonalista se jkun ta' spalla l-istudenti kollha b'mod speċjali f'dan iż-żmien tant diffiċli għalihom u qal li l-istudenti se jibqgħu jkunu ta' priorità u jassigura li kull sfida li tista' tinħoloq tkun indirizzata minnu fih sabiex tittaffa tbatija. Min-naħa tiegħu il-President tal-KSU Neil Zara elenka l-isfidi li qed isibu żgħażagħ u qal li ħares il-qudiem li l-KSU jaħdem biex ikun il-vuċi tal-istudenti universitarji u qal li fl-aħħar xhur ħadmu ferm fuq is-saħħa mentali b'kampanja li enfasizzat l-importanza li persuna ma tiddejjaqx tfittex l-għajnuna. Neil Zara kompra li bħalissa hemm inċertezza kbira speċjalment fuq l-aspett ta' kif se jitkomplew l-istudji fid-dawl tal-pandemija u jettama li s-sitwazzjoni tirritorna mill-aktar fisa normali bil-kampus mill-ġdid ikun miżawt bil-ħajja studenteska bħalma kien qabel. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Clyde Pooley, is-Segretarju Eżekuttiv Michael Piccinino u l-kandidati Joseph Grech, Francine Farrugia u Bernice Bonello.